L-inbit, frott, it-tjubija u l-ħlewwa tal-enba Maltija kull ma jmur qed iżid fid-domanda mill-konsumatur Malti u anke mit-turisti li jħobbu l-qatra. Iżda żieda fl-interess minkejja li tkun ideali qed ikollha konsegwenzi mhux tant mixtieqa. Dan intqal minn Jeremy Kassar, il-kap eżekuttiv tal-Marsovin, waqt li indirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar l-andament tal-ħsad tal-ENEP għal din is-sena bħarsa lejn l-isfidi tal-ġejjieni. Li kull sena jkun hemm iktar Maltin li huma interessati u qed jippreferu jixorbu l-inbiet Malti. Dan huwa tajjeb ħafna. Sfortunatament ġiet fi żmien fejn kien hemm problema bit-tempu, hemm problema anke ta' peress li Malta anke dejja f'sitwazzjoni ekonomika tajba ħafna. Wieħed irid jgħid mill-lat ta' young farmers, nies li qed jażlu jagħmlu ċertu tip ta' xogħol, m'hemmx biżżejjed by far li qed jażlu biex jaħdmu fl-agrikoltura. Is-Sur Kassar qal li l-akbar sfida hi l-età medja ta' 55 sena tal-bdiewa Maltin u Għawċin li qed tiżdied. Qal li għall-kuntrarju għall-fehma ta' bosta din is-sena ma kinitx aħjar meta wieħed iqis il-volum ta' enep li nħasad. Spjega li x-xita li għamlet din is-sena niżlet qabel nofs frar meta dwieli ma jkunux qed jipproduċu enep. Ix-xita li jiġi qabel tista' mhux tinsihma kważi. U s-heat waves li kellna da sajf ma jgħinux ċertu imbejjed bojot li jkunu iktar sensittivi mill-ħomor ta' xokkijiet intensivi ta' sħana. Il-mewġa ta' sħana li laqtet il-Gżejjer Maltin dan is-sajf, speċjalment is-sħana bla waqfien f'Awwissu, nixfet parti kbira mill-weraq ta' dwieli, bekk l-eniqiet tal-eneb ġew esposti għax-xemx diretta, konsegwenzi koroħ speċjalment għall-eneb indiġenu, il-Girgentina u ġellewża. Jeremy sostna li Malta tista' titlef is-sors għall-enba ġellewża u Girgentina u saħaq li mhix esaġerazzjoni li jista' jkun li nispiċċaw bla inbit. Għal min għandu ħafna mill-inbejt tiegħu li jiġu minn eneb Malti ċertifikat ta' DOC u IGT li huwa sistema ta' ċertifikazzjoni Ewropea f'Malta, din hija problema li ilha teżisti u qed tkompli teżisti, ġifieri jekk żieda mingħand il-konsumatur tibqa' tiela tal-interess mingħand il-konsumatur Malti mingħand it-turist, din ovvjament il-problema ħadd tiżdied. Is-Sur Kassar appella għal aktar kollaborazzjoni bejn il-bdiewa lokali, il-vitikulturisti u l-Gvern biex jinstabu soluzzjonijiet għal dawn l-isfidi li jafu jipperikolaw il-benna tal-inbit Malti.